Membru jħor li kienet jagħmel is-6 week challenge huwa Alan Bonici, Alan l-ewwel qed prosit u congratulations il-ħadd il-gost tiegħek. Alan, għal min qed jara dan il-video, ħatajna daqsxejn. Inti l-ewwel qabel kollox għalfejn ħassejt il-bżonn illi tibdija is-6 week challenge. Kont l-ewwel net wara il-weight kont qiegħed ħażin, naħseb qatt ma kont weight ħaseb ħażin. U smajt bik, smajt li qed tagħmel, għoġbitni, għandhom ċans, n-nexxieli, naħseb li dik id-dajb li għamil, għax illum biex l-affarijiet ma niddejjaqx u noħroġ qabel kont nisti, issa għadin il-video. Mela, ikollok tgħidilna naqra, x'ħassek hekk, x'ibdejt tħoss li tajt isma' għandi bżonn nagħmel xi ħaġa, għalfejn ħassek jiena naf li anke kontu klikka naħbib ġejtu tagħmlu 6 week challenge. Għalfejn ħassejt il-bżonn li tagħmel 6 week challenge għal x'kien qed idejjek fik innifsek. Semmejtilna l-weight eżempju, kif jaffettwak il-weight? F'kollox jaffettwak il-weight. Jiena kien jaffettwani kont nistri nħażin nara. Kont niddejja ritratt. Kont nistaħba. Xogħol ritratt nistaħba, letteralment nistaħba. Ma rridx nidher. Kont niddejja u kont niddejja u xorta kont ninfex rijli. Isma' dejjem li ħanibda għada ma jasal qatt. U x'kien il-mument li mbagħad lid-darba ħammut ħanibda? Id-dera tiegħi iddejjaqna ħafna għadda s'issa miżgur daqshekk. Għadda sekk. Alan, l-ewwel perjodu li ġejt hawnhekk, tajjeb, pereżempju bdejt l-ewwel sessions tiegħek, x'ibdejt tħoss fil-bidu? L-ewwel ġurnata ħasna ħna nimxu, li dan aħna xejn nagħmlu xejn. Imma mbagħad isek tibda kull darba li tiġi dejjem tipprova tagħmel iktar milli għamilt. X'ibdejt forsi tara u tħoss li qed imur għall-aħjar? Pereżempju, iktar ma beda għadda żmien, ngħidu aħna wara l-ewwel ġimgħatejn. Dera? Bħal xejn xekk ikollok issemmenna eżempji għal. Kif? Tajni eżempju, zaqqi tiġi tarċatta ma nafx. Zaqqi u ċestu ukoll. ċestu. Ma l-iktar zaqqi, dera, iktar li da zaqqi. Iktar zaqqi. Mela, jekk fim sew jisu is-self-esteem kien ixju għal. Meta bdejt għadak li qed tinbidel anke zaqqi aħjar, ċesta kif forma, bdejt tħossom differenti u kif? Tħossok differenti, żgur, u kif għadlek, tħossok komdu tara li jekk innifsek. Ma tiddejjax, ma tistiex minnek innifsek, għax jiena letteralment kont nistim minn nifsi asli. Xejn kont vera spiċċajt u xorta kif għadlek, dejjem nifex li u iktar iżid. Għal dawk in-nies, forsi speċjalment li anke il-ġiel u n-nisa li anke tiraw dal-video ma peress li interaġel isom raħal u l-ġiel li jistgħu jifhmu bħala. X'inhu l-appetti anke għal min għadu jtallgħu jinniżel mhux ċerti mhux se jibda jew le, speċjalment għal min jaf li wasal iż-żmien li jagħmel xi ħaġa. X'tajt? Jiena tiparir, jiena jekk ma kienx hawn, naħseb ma kontx nibdew hekk. Verità, li kieku kif għad li kieku ma kontx inti u tinti kollu nibda għazku, għax u nappella li minnu mħajjar jiġi għax għujerti ħafna għujerti, zgur għujerti. Ringrazzjak ħafna, biex ġdejt ngħidlek prosi tal-għazm. Ħan ippreżentalek daqsxejn ċekk bħala wieħed mir-rebbieħa tagħna. Tajjeb, kemm jiġi naqra jidher fil-video, il-kameraman għajdilek biex qegħdin tajjeb kameraman, prosi id-dawl l-importanti li wasal il-messaġġ. Prosi tas-sewa u prosi biex